Niftaħ il-Kostituzzjoni uffiċjali tagħna da twemmin illi nemnu balla wieħed għax il-koll inħobbu lil-bambin tagħna din il-fidi tagħna darba San Pawl ċittadin Ruman ngħidu li da twemmin nożu għadna kollha mamdabdan l-inkan għax mux veru laħna nsara nemnu falla wieħed bis ma saqajn kem trid qed nara minu stmata l-aspis. Grazzi, grazzi, alleluja, amen u proset lilna li ħloqna dal-ġen baxxi rasek u imon baħlan kull 5 snin qed inġeddu l-ingan. Ridna li doli tal-qedem u nħolqu wara ħafna oħrajn illi ġabu lilna statwi hawn fil-ħama mazza taħt it-tajn u fit-tempju ta' gburithom hemm fil-kjum waħdejn xulxin ġewwa lan inħarsu ġewwa hemm fid-lampa l-fkoma mitlufin dawn l-alat li xekluna jgħixu minn fuq l-injorant qed jifirdu biex jisaltnu u ħolqu kemm punent u l-vant. Grazzi, grazzi, alleluja, amen proset lilna li ħloqna dal-ġen baxxi rasek u imon baħnan għandek il-lussu ta' kredu bħal dan għalenija qegħdin naduraw ngħidu bil-kontra ta' dak li naraw kif eżis ħuti għamilna l-iżbal li ntellaw nies bħalna fuq pedestal darba biss jinżlu għal-kubtejhom kull 5 snin biex imbagħad bħal trakk minn fuqna jgħaddu l-koll ma' xi 4 laqin. Grazzi, grazzi, alleluja, amen